Daħal fil-port ta' Valencia fi Spanja l-vapur Aquarius li ma tħallix jidħol l-Italja bl-immigranti li kien ġabar barra l-kosta Libjana. Il-porti Italjani kienu l-eqreb lejn il-post fejn ġew salvati l-immigranti. Kif daħal fi Spanja l-bastiment kien akkumpanjat minn żewġ bastimenti tal-Gwardja tal-Kosta Taljana u kol b'immigranti abbord li kienu fost il-grupp ta' aktar minn 600 li nġabru. L-immigranti ġejjin minn 26 pajjiż fil-maġġoranza tagħhom mill-Afrika, iżda hemm ukoll nies mill-Bangladesh u mill-Pakistan. Hemm ukoll 123 tifel u tifla mhux akkumpanjati u 11 tifel u tifla taħt 13 sena kif ukoll 7 nisa tqal. Il-vapur kellu jagħmel vjaġġ ta' 1500 km minħabba li kellu jbiddel ir-rotta minħabba l-maltemp li kien hemm fil-Mediterran fl-aħħar jiem. Preżenti f'Valencia kien hemm madwar 2000 persuna biex jilqgħu lill-immigranti. Fosthom madwar 1000 voluntir tas-Salib l-Aħmar kif ukoll madwar 470 traduttur. Iżda fil-port ma kien hemm l-ebda uffiċjali tal-gvern u l-ġurnalisti inżammu il-bot mill-post fejn żbargaw l-immigranti. Il-vapur trakka f'Valencia bħala ġest ta' rieda tajba mill-gvern ġdid Spanjol wara l-pożizzjoni li adotta l-gvern ġdid Taljan. Sa dan it-tant fit-tmiem il-ġimgħa f'Ruma saret protesta mill-immigranti kontra l-kundizzjoni tal-għajxin tagħhom fl-Italja kif ukoll kontra l-politika li adotta l-gvern ġdid Taljan.